Wara dak żvelat minn il-mument ftit tal-ħdud ilu li Johan Buttigieg, iċ-Chairman Eżekuttiv ewlieni tal-Awtorità tal-Ippjanar kellu jiemu magħduda f'din il-kariga, issa jidher li nfetħet ġlieda diretta bejn numru ta' persuni qrib Kastilja li qed jaspiraw li jkunu huma li jimlew din il-kariga. Fuq quddiem għal dan ir-rwol jibqa' jissemma Sharon Gooder li jgawdi fiduċja relattiva f'Kastilja fost numru ta' persuni influenti. Itellaq miegħu għal din il-kariga hemm min notar Ian Castaldi Paris li ma' ċrik ir-qrib tiegħu jistqar li mhux biss jemmen li jista' jagħmel biċċa xogħol tajba, iżda fl-aħħar mill-aħħar kien hemm min f'Kastilja li wedu tali rwol. F'dan ix-xenarju kollu li hu 100% ċert u li fl-aħħar mill-aħħar għaddiet ta' Kastilja fil-konfront ta' Johan Buttigieg li f'nofs il-ġimgħa l-oħra laqqa lill-impjegati tal-uffiċċju tiegħu u qalilhom li hu kien se jieqaf minn din il-kariga u ringrazzjahom tal-kontribut u x-xogħol kollu tagħhom. Ir-relazzjonijiet bejn Johan Buttigieg u Kastilja kienu ilhom sejrin għall-ar sa mis-sena l-oħra, bir-riżultat li fl-aħħar ġimgħat is-sitwazzjoni waslet f'punt fejn Kastilja ħasset li kellha tibda negozjati miegħu sabiex iwarrab mill-kariga li kien qed jokkupa. Ta' dannu kbir għal Johan Buttigieg bħala Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar kien il-mod kif żviluppa u evolva l-inċident tal-20 ta' Settembru tas-sena l-oħra, meta l-istess Johan Buttigieg kien involut fl-iżball li ddeċida li jħallas eluf ta' euro biex jibgħat ajruplan privat biex iġib Malta membru tal-bord sabiex jivvota favur il-proġett tad-DB f'Pembroke. Johan Buttigieg kien igawdi salarju favolus ta' aktar minn 83,000 euro fis-sena. Barra minn hekk li lil mis-salarju kull sena, l-istess Johan Buttigieg igawdu wkoll minn 7,000 oħra bħala allowance għal karozza, xufier, ħlas għal fuel, service għal karozza, ħlas għall ispejjeż kollha taċ-ċellulari u allowance ieħor ta' 600 euro għat-telefon u l-internet. Barra minn hekk kien igawdu wkoll minn ħlas ta' sħubija f'organizzazzjoni professjonali. Dan il-pakkett ta' madwar 100,000 euro jidher li se jkun offrut ukoll lil persuna li se tkun qed tieħu dan ir-rwol. Jiġifieri anke lil Sharon Gooder li fi frar li għadda l-istess uffiċjal eżekuttiv ewlieni tal-Federazzjoni Maltija tal-Produtturi tal-Akwakultura kien fi Spanja għal taħdidiet importanti dwar l-allegat skandlu kbir tat-ton. Dan il-pakkett ta' 100,000 euro fis-sena fl-ogħla kariga fl-Awtorità tal-Ippjanar qed tistenna li jaħtfu wkoll il-kandidat Laburista Ian Castaldi Paris li jokkupa l-kariga ta' Chairperson mhux eżekuttiv tal-Aġenzija Identity Malta u li ma sab l-ebda mument biex jitkellem dwar skanti fi ħruġ tal-passaport Malti.